L-inċident fatali tal-ħadd kien biss wieħed minn sensiela ta' inċidenti li jinvolvu l-muturi. One News tkellem ma' Pierre Borg, dilettant tal-muturi li sostna li wieħed mill-fatturi li qed jikkontribwixxi għaż-żieda fl-inċidenti hija żieda fl-ammont ta' muturi fit-toroq. Minkejja dan in-nuqqas ta' attenzjoni tas-sewwieqa tibqa' l-fattur ewlieni f'dawn l-inċidenti. Sfortunatament, l-ilna tal-moturi xi kultant ma tantx jieħdu ħsiebna, ma rridx ngħid nitfa' ħtija fuq tal-vetturi biss għax hawn minnu traskurat ukoll fil-mutur. Imma daqsxejn prudenza ma tal-muturi jkun aħjar. Il-mobile illum sar daqskemm huwa tajb huwa perikolus, mod partikolarment nies li tarhom għaddejjin fil-vetturi tagħhom fuq il-fast lane, jinsew illi qegħdin fuq il-fast lane, kulħadd iċempel. Borg sostni li b'ftit prudenza jistgħu jkunu evitati ħafna inċidenti. Naħseb il-problema li hemm bżonn taktar ta' nfurzar tal-liġi fejn jitlu vetturi għaliex nerġa' ngħid hawn minnu traskurat ħafna minn isuq, speċjalment indicators ma jużawx u lilna tgħinha ħafna tal-muturi meta inti sempliċement tixra l-indicator anke jekk inti qiegħed f'daqsxejn ta' traffiku, x'jiġifieri minn lejn taqbes għall-oħra meta tixra l-indicator ma tafx hekk hux għaddej mutur minn nofs. Min-naħa l-oħra s-sewwieqa tal-muturi huma malma kif ikunu attenti fit-toroq bħala parti mit-taħriġ li jingħataw qabel jiksbu l-liċenzja tal-mutur. Min jgħallem il-muturi nemmen li qed jgħallem tajjeb, jiena ġieli assistejt ma' dawn it-tip ta' nies, anke kelli okkażjonijiet ma' Transport Malta fejn mort magħhom x'inhu jsir lejn naħseb li qed jgħallmu tajjeb. Il-kondizzjoni tat-toroq Maltin ma tgħinx lis-sewwieqa b'mod speċjali lill-muturi. Biex din il-problema tittaffa qed isiru xogħlijiet ta' sigurtà fit-toroq. Fost oħrajn fi triq il-kosta fejn qed jitwaħħal 3 km u nofs ta' motorcycle strips fil-kurvi u l-partijiet meqjusa bħala l-iktar perikolużi. F'inċidenti fejn ikunu involuti sewwieqa bil-muturi, ħafna drabi is-sewwieq tal-mutur jispiċċa biex jaħbad rasu mal-pilastri tal-crash barrier. Issa il-motorcycle strip qiegħda hemm biex proprjament tevita li dan iseħħ. Din il-miżura niżlet tajjeb mas-sewwieqa tal-muturi għaliex din l-installazzjoni mistennija tnaqqas l-inċidenti fatali bin-nofs.